L-eks Chief of Staff tal-Ministru Nazzjonalista Austin Gatt kiteb kontra l-miżura tal-Gvern fil-Budget tal-2022 tat-Trasport Pubbliku b'xejn għal kulħadd. Dan ħareġ biċ-ċar fi blog li kiteb b'reazzjoni għal din il-miżura jum biss wara li tħabbar il-Budget mill-Ministru Clyde Caruana. Huwa ddeskriva din il-miżura li se tifranka ma' €300 mill-bwiet tal-Maltin li jużaw trasport pubbliku kuljum bħala eżerċizzju ta' propaganda. Mhux talli hekk talli qal li b'din il-miżura l-Gvern se jkun qed jaħraq €20 miljun. Manuel Delia kien il-moħħ ewlieni wara l-proġett tal-Arriva illi falla sa mill-ewwel jum. Dan hekk kif eluf ta' passiġġiera illi regolarment kienu jagħmlu użu minn dan is-servizz tħallew sigħat sħaħ jistennew karozzi tal-linja illi ħafna drabi ma tfaċċaw qatt. Saħansitra id-diżastru tal-Arriva kien wassal għal żufjett fil-konfront ta' pajjiżna minn mexxejja internazzjonali fosthom Boris Johnson li dak iż-żmien kien sindku ta' Londra u kien iddieħa bil-bendi basis f'pajjiżna għal mod ta' kif kienu iwaħħlu it-toroq Maltin. Kien saħaq li l-bendi basis wikkihom lil Malta.